ġejt waqajt li dari, ma tellax ġeb l-oħra qabel ma tibnili u tlessija, ma tellax ġeb l-oħra qabel ma tlessili dari, ma tellax ġeb l-oħra. Evidenti ir-rabja f'dawk li tilfu djarhom bis-switsit ta' kostruzzjoni fl-aħħar xhur ħelsuha ħafif iżda sal-lum għadhom mingħajr ir-residenza tagħhom. Fost dan kollu, minn mindu seħħet it-traċedja, il-Ministru Ian ma tfaċċa imkien għajr meta qbadnieh dieħel għall-laqgħa tal-Kabinett li sejħet it-tlieta mill-bqija f'kull programm li fih ġiet diskussa din it-traċedja, il-Gvern għażel li jżomm lil Ian moħbi. Hekk għamel ukoll fil-programm Xarabank fuq ix-xandir tal-Istate fejn Ian staħba waqt il-kritika fil-konfront tal-Gvern dwar l-avviż legali tal-kostruzzjoni li ħareġ Ian stess li ma qatet xejn. Din id-darba kien il-Ministru kollega tiegħu Edward Zammit Lewis li saħansitra ddikjara li l-Gvern tiegħu falla. Ħanaraw fejn fallejna. Falla l-Gvern, però falla wkoll il-plejers l-oħra illi mhumiex parti mill-Gvern però għandhom rol f'da kollu. Il-programm sar fid-dawl tad-disgrazzja li ġrat it-tnejn li għadda fejn Mirjam Paċ ta' 54 sena inqatlet f'dara stess, residenza li kienet biswit sit ta' kostruzzjoni. Minkejja li fil-programm kien mistieden membru tal-Gvern Laburista, membri mis-soċjetà ċivili u anke periti fost oħrajn, ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma kien mistieden. Sa dan it-tant aktar nies li sfaw vittmi fl-aħħar xhur ipparteċipaw anke għax minn meta spiċċaw barra minn darhom dawn baqgħu qatt ma setgħu jirritornaw lura filwaqt li numru ta' inkjesti għadhom pendenti. Titkellem Janet li wkoll għadha mingħajr id-dar tagħha. Raymond li kien ibati bit-sokkor żdiedlu b'mod allarmanti minn meta tilef daru minħabba l-istress li għadda minnu. Di taf lilkom. Di saqajja taf lilhom. Qabel imorru jorqdu l-lejla. Caroline u Vincent ħelsuha ħafif hekk kif ħarġu barra sekondi qabel raw darhom tikrolla. Kieku aħna mejtin illum il-ġurnata. Maħniex ħajjin. Kieku Kieku aħna 11 xahar mejtin aħna. Traċedja kbira kienet tkun. Fl-aħħar jiem, il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jiddefendi lil Ian u jisħaq li m'għandux jerfa' xi tip ta' responsabilità għal dak li ġara anke jekk evidenti ir-rabja fil-konfront tiegħu.